Issa aħna għandna din it-tradizzjoni f'Xarabank li f'dawn il-programmi il-mama u l-papa tal-kantanta jew min ikollna jiktbula ittra. U din hija l-ittra li kitbulek il-mama u l-papa jaqra Peppi. Aziza Destiny, ovvja li kienu momenti sbieħ meta inti ġejt l-ewwel fil-Junior Eurovision, meta ftit jimilu inti ġejt l-ewwel f'X Factor. Marina inti speċjali. Għax inti ġejt l-ewwel bħala l-ewwel frott tal-imħabba tagħna. Fraħna meta feġġet l-ewwel bissiba fuq fommok. ċabċabna meta għamilt l-ewwel pass. Niftakru l-ewwel darba li għajjettilna ma' u pa. L-ewwel darba li mort l-iskola. L-ewwel darba li kantajt. L-ewwel audition. U għedġajna l-ewwel darba li għajruk. L-ewwel darba li gidbu fuqek. U ħsatni meta rajtni maħruq għal-jom u mill-ewwel għetli. Mami, lil-min jamlinna l-ħsara, aħna għanna naħfrulhom u nħobbuhom. Xiġmil Destiny meta nara l-imħabba li hemm bejnek u bejn ħutek. Kemm taħseb fihom, kemm ħuka volja jżar minnek jieħu ħsiebek u kif oħtok li m'għandix kwiet tieqaf meta tisimak tkanta. U min jaf in-nannu kif ħadilhom rashom hemm fuq nar il-ħadd jgħid lil kulħadd dak jien in-nannu tagħha ta'. Min jafx qatatom hekk kif beda jgħajjat u jaqbeż bil-ferħ meta Ben Kamilla jgħat ismek bħala rebbieħa. Aziza Destiny, inti taf kemm jien inħobb nikkoċja fil-futbol, iżda din is-sena waqaft għax rid niddedika l-ħin kollu għalik f'dan il-vjaġġ li bdejna flimkien. Il-vjaġġ li jiġri x'jiġri fil-Eurovision, tiġi l-ewwel jew tiġi l-aħħar, int flimkien ma' ħutek tibqgħu l-ewwel f'qalbna. Allura ejja mmorru u itla fuq dak il-park u bil-leħen li selfek il-mulej saħħal l-miljuni li jkunu għat isegwu b'kuraġġ. Għax wara kollox taf li ħdejn il-mulej hemm min nannu jindukrak. U jien il-mami ngħidlek inħobbok. U jien id-daddi ngħidlek Afrun Ginanja. Inti speċjali wis. Wis, wis. Il-mama u l-papa. X'taħseb? Thank you. Thank you. Napprezza ħafna. U inħobbhom ħafna, l-avvolja anġelhom jirrabjaw ħafna. Ma ngħix mingħajrhom u dan jafuh għaliex kieku ma jkunux huma kieku mhux bis-saħħa tagħhom ovvjament m'iniex qed illum. Ġifieri, I love you.